91% tal-persuni li għamlu użu mis-soup kitchen tal-Franġiskani fil-Belt Valletta huma Maltin. Dan huwa dak l-istqar Patri Marcellino ma' Net News kif din il-Kamra tal-Aħbarijiet żaret din il-kċina li ta' kuljum tagħti l-ikel il-140 persuna f'waqtiet ukoll ta' tiħwejjeġ u anki kien għal matul il-ġurnata. Jekk fl-ewwel 6 xhur il-medja kienet ta' 70 persuna, illum tlajna bejn 120 u 140 persuna kuljum. 91% ta' dawk li jiġu jagħmlu użu mis-soup kitchen minn din il-kċina Franġiskana huma Maltin. 91%, 9% huma barranin. Nies li m'għandhom saqaf fuq rashom, nies li qegħdin jgħixu fil-garaxx, jekk hawn nies huma mijiet li qegħdin jgħixu barra triq, għandna eluf li qegħdin jgħixu ġewwa il-garaxxijiet. U dan uħud minnhom anke laqqas dawl elettriku m'għandhom. U dan huwa wkoll faqar materjali illi insibu madwarna. Statistika riċenti maħruġa mill-YMCA turi li f'Malta hawn 400 persuna li m'għandhom saqaf fuq rashom, dan fil-waqt li hawn ma' 3000 persuna jgħixu fil-garaxxijiet buħut minnhom lanqas għandhom provista tal-elettriku. Ċifri oħra juru li f'Malta hawn mal-1530 persuna li jaqlaw biss €2.50 kuljum. Ma' Patri Marcellino tkellimna wkoll dwar is-solitudni li bosta taħabtu wiċċhom magħha, speċjalment f'dan iż-żmien tas-sena. Iżda mhux biss, bil-Patri Franġiskan jgħid li għandna ħafna nies li qed jgħixu s-solitudni u li din tista' tolqot lil kulħadd mis-sinjur sal-fqir. Kiena nemmen illi kull wieħed waħda minna irid jarfa' responsabilità li rridu nkunu ta' spalla għal xulxin. Illi xi naraw bniedem għaddej minn din l-istorja ma nkunux aħna stess li ndawru wiċċna n-naħa l-oħra, imma nkunu aħna stess li noffru a helping hand eat. Fil-ċina ltqajna wkoll ma' numru ta' żgħażagħ li jitqattaw xi jiem tal-vakanzi tal-miliet hemmhekk. Tkellimna ma' Jan Trovato u Martina Farrugia, żewġ studenti tal-MCAST li qasmu magħna l-esperjenza tagħhom u x'realtà sabu quddiem wiċċhom meta bdew jassistu f'din il-kċina. Onestament ma tantx ħsibt li ħajkunu daqshekk ħafna nies. Imma x'in ġejtu rajt nies li ġieli jdumu ħafna ma jinħasslu jew jieklu hekk. Ħassejt naqaf ta' qalb għax aħna nsibu kollox lest id-dar. U kellek irridu naqbdu nixtru daw msieken irridu jilgħinuna biex jagħmlu dawn l-affarijiet. Pereżempju li tkun filgħodu ħatamel kikrate jew tazza kafe taf kif. Hija ħaġa li aħna l-lum ġurnata nħduha for granted. Anka li taf li fil-għaxija ħatpassal id-dar ommok ħatinta fassajjar jew whatever missierek u ħassib il-dejjem il-plat lest. Ħafna mid-drabi ma napprezzawhomx dawn l-affarijiet anka jew ħafna mid-drabi ngħidu jaqqa li kell jew huma affarijiet li tibda tapprezzahom issa, speċjalment tiġi f'daw il-postijiet u tara daw in-nies. Patri Marcellino spjegana kif huwa jiltaqa' ma' persuni li jgħixu wkoll fil-karozzi fejn ġieli jitolbu wkoll biex jinħasslu fix-showers apposta li hemm f'dan il-kunvent. Is-servizz ta' soup kitchen ma jagħtix biss servizz ta' ikel, iżda wieħed jista' jsib ukoll għajnuna minn professjonisti mediċi u anki legali. Dawn fissru magħna kif bħalissa jaffaċċjaw l-isfida ta' aktar faqar edukattiv fejn kważi 30% taż-żgħażagħ f'Malta mhux waslu sal-Form 5 fil-waqt li f'Malta bħalissa hawn ma' 18,000 persuna li qed jiqilgħu anqas minn €500 fix-xahar.